Id-diversi forum ta' vjolenza domestika bl-użu ta' mezzi teknoloġiċi kienu taħt il-lenti waqt konferenza li ġabet flimkien esperti Maltin u anke barranin. Bħala parti mill-proġett tal-Kummissjoni Nazzjonali kontra l-Vjolenza b'bażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika finanzjat mill-fondi taż-Żona Ekonomika Ewropea u n-Norveġja. Preżenti għall-konferenza kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg li qalet li l-forum varji ta' vjolenza permezz tal-internet qegħdin jiżdiedu u jsiru aktar sofistikati. Qalet is-soċjetà ma tistax tagħlaq għajnejha għal dawn l-abbużi li jpoġġu fil-mira diversi persuni u jistgħu waslu għal reati aktar gravi inkluż il-femiċidju u għal daqstant għandhom jittieħdu bl-akbar serjetà. Buttigieg komplet li għalkemm il-liġijiet Maltin diġà jipprovdu biex dawn l-atti jiġu kkunsidrati bħala reati kriminali, konferenza simili sservi biex tkun hemm tibdil ta' idejat dwar miżuri, proċeduri u sistemi fil-ġlieda kontra din il-pjaga soċjali u tingħata protezzjoni lill-vittmi. Bħala gvern il-ħidma tagħna kontra l-vjolenza domestika isir matul is-sena kollha mhux biss fi iljum ta' attiviżmu għal daqstant illum din il-konferenza tajna ħarsa dwar il-ħidma li qed issir minna bħala gvern sabiex nassiguraw illi l-online space, id-dinja diġitali tkun aktar safe għan-nisa u l-bniet għaliex nafu illi online ikun hemm ħafna abbuż li jista' jsir għal daqstant qed naraw illi igwidati mill-Istrateġija Nazzjonali illi varajna propri ftit ta' snin ilu naraw illi l-miżuri kollha jiġu implementati sabiex din din il-pjaga soċjali tibqa' tiġi fuq qudiemnet tal-aġenda tagħna. Il-Kummissarju responsabbli Samantha Paġga żamm min-naħa tagħha qalet li dan il-proġett trilaterali kompla jsaħħaħ il-kapaċità tal-Kummissjoni b'esperjenzi ġodda miksuba mal-imsieħba tal-proġett fin-Norveġja u l-Iżlanda fejn delegazzjoni Maltija magħmula wkoll minn uffiċjali tal-Pulizija u tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħelsien Soċjali kellha l-opportunità tara mill-qrib is-servizzi u l-istrutturi li hemm f'dawn il-pajjiż kontra l-vjolenza permezz tal-internet. U allura rridu nindirizzaw din il-problema li nafu li diġà hija sfida sinifikanti fis-soċjetà tagħna bħala Kummissjoni qegħdin nieħduha bħala priorità sabiex tiġi indirizzata u naħdmu wkoll mal-entitajiet differenti illi wkoll kellna parteċipazzjoni tajba tal-entitajiet differenti f'dan il-qasam illum biex naħdmu flimkien u nkomplu nseħħu l-ħidma tagħna f'dan il-qasam.